kemm jiġi żmien xogħol ieħor bla waqfien qatt ma nsibu ftit tal-ħin għalina stess. Bla paċenzja għal xulxin ġirja waħda kontra l-ħin kas mal-pjanċa ta' kuljum jiżdied l-istress. F'tir-rutina kemm se ndumu u nifhemtek tinħelbix ejja law u għamal bħali ħafna idma tittabiex tiket xejn m'hemmx għalfejn hija ftit alla m'aħniex. Ħalli rasek fejn missiba tkun l-għabi il-bib miftuħ oġġi insira suna tajba friskun aħmar in-nislu. Darba neħxu tinkwetax, toqol zejr la terbax, kull moment rigal, kux li tirfinax. Bix toqol zejr tħod basir, għawdi ħajtek kun xirsir, u għafrak il-lum, għaxada ħat mara. Tħalli għad, id-dinja tirbek, bil-mobile, tinħelix, jekk irrid ċempellada, tirrispondi memxaxix, minn dil-lat, ma naxxejn, jaftik għalla maħnix. Ħalli rasek fejn issiba, tkun l-għabi, il-bib miftuħ, poġġi, tira suna tajba, friskun aħmar in-nislu. Bakardi, ċajta jibni, grok mal-kafe, ħajja tare. Ħalli rasek fejn issiba, tkun l-għabi, il-bib miftuħ, poġġi, tira suna tajba, friskun aħmar in-nislu. Ħalli rasek fejn issiba, tkun l-għabi, il-bib miftuħ, poġġi, tira suna tajba.